ukoll is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Joe Saliba. Joe Saliba reġa' lura d-Dar Ċentrali mhux bħala Segretarju Ġenerali imma biex flimkien ma' Richard Kakija Caruana u Austin Gatt jieħdu post Paolo Borch Olivier u jmexxu il-magna elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Fl-aħħar ġimgħat kienu kruċjali biex bil-għajnuna ta' oħrajn fosthom l-artikolista tal-Partit Nazzjonalista Daphne Caruana Galizja xerdu kampanja ta' mibeda kontra d-deputat Franco De Bono. Dan l-istazzjoni huwa informati li Saliba ingħata uffiċċju u tim ta' nies biex imexxi flok Borch Olivier il-ħassu urtat bid-deċiżjoni ta' Lorenz Gonzi għaliex dan kien sinjal ta' sfiduċja fih. Miegħu hemm ukoll Austin Gatt li ta' kuljum qiegħed iqatta' aktar ħin id-Dar Ċentrali flok il-Ministeru fejn għandu dekaster importanti xi ħsieb. Magħhom hemm imbagħad it-tfal ta' Austin Gatt li qegħdin jieħdu ħsieb il-kampanja tal-Internet. Joe Saliba, Austin Gatt u t-tfal tiegħu kienu fost dawk preżenti għall Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Bħala l-persuna responsabbli mill-magna elettorali tal-Partit Nazzjonalista, dan l-istazzjon prova jieħu ir-reazzjoni ta' Saliba. Din kienet ir-reazzjoni ta' Joe Saliba li dak il-ħin kien akkumpanjat minn dak li kien l-assistent segretarju tiegħu Angelito Xeberras. Għandek ir-rwol inti bħalissa fil-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista fil-magna tal-istrateġija? M'għandek l-ebda kumment? X'taħseb dwar il-xibka ta' ħażen li qed jitkellem dwar ħin kollu Franco De Bono? Taħseb li dawn l-allegazzjonijiet kollha għamlu ħsara kbira lill-Partit Nazzjonalista? Joe Saliba, m'għandekx kummenti?